Laqa mill-isbaħ għal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta fil-Gżira Awċija żar diversi ħwienet u stabbilimenti kummerċjali fil-lokalità tar-Rabat. Bernard Grech flimkien ma' martu Anne-Marie kellu l-okkażjoni jiltaqa' ma' diversi żgħażagħ u familji li faħru l-proposti li qed iressaq il-Partit Nazzjonalista kif ukoll faħru l-kampanja pożittiva li qed imexxi Bernard Grech. Bla dubju l-entużjażmu jinħass, ħafna nies qegħdin jgħidulna li qegħdin iħossu li qalbna hija verament m'għawdex. Dana urejnieh mhux biss bil-fatti billi konna u qegħdin u ħankunu qegħdin nibqgħu preżenti fi Gżira Awċija billi nħabtu mal-qlub tan-nies, nitkellmu, nisimgħu u anke nirrispondu għal ħtiġijiet tal-Gżira Awċija. Diversi ħaddiema u sidien ta' negozji li tkellmu ma' Bernard Grech kellhom reazzjonijiet pożittivi għal proposti li kienu ppreżentati fil-programm elettorali bit-tema Viżjoni għal Malta 2030. Viżjoni li fiċ-ċentru tagħha hemm proposti konkreti li se jgħinu lin-negozji u lil ħaddiema u li se jħallu aktar flus fil-but. Fil-programm elettorali aħna għandna viżjoni ċara, viżjoni li fiha rridu naraw li dan il-pajjiż inkluż Għawdex mod partikolari jerġa' jingħata l-għarfien meħtieġ fil-waqt li ħsieb il-kultura, il-pajsaġġ imma wkoll l-ekonomija ta' Għawdex tibqa' tikber u l-opportunitajiet partikolarment taż-żgħażagħ Ħawċin ikomplu jiżviluppaw mhux biss imma żgur b'mod ewlieni il-ħolqien ta' MCAS ġdid f'Għawdex li permess tiegħu nkunu qegħdin noffru diversi korsijiet inkluż mod partikolari korsijiet fil-pilastri ġodda ekonomiċi li aħna rridu waqfu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista mill-żjara wkoll lil bosta każini waqdiet fir-Rabat Għawdex kif ukoll iltaqa' ma' dilettanti tal-Karnival li wkoll faħru l-impenn tal-Partit Nazzjonalista favur il-kultura u tradizzjonijiet ta' pajjiżna. Ma jistax ikun li nemmnu fix-xjenza ma mbagħad inżommu restrizzjonijiet li ma jagħmlux sens fil-waqt li nħallu mbagħad ċertu attivitajiet isiru. Jekk huwa tajjeb li nagħmlu ċertu attivitajiet, allura tajjeb li niftħu u nerġgħu niċċelebraw il-festi, niċċelebraw il-Karnival, ħalli anke l-kultura Maltija, tradizzjonijiet Maltin, il-lob tan-nar jerġgħu jmorru lura normal kif konna fl-2019. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista kellu wkoll l-okkażjoni li jitkellem ma' diversi ġenituri. Hawnhekk spikka l-feedback pożittiv għal proposta li resaq iktar kmieni din il-ġimgħa Bernard Grech li se jkun qed jinċentiva lil ġenituri li t-tfal tagħhom jattendu attivitajiet ekstrakurrikulari permezz ta' qotjiet ta' flus minn gvern ġdid tal-Partit Nazzjonalista. Waqt din iż-żjara f'Għawdex, Bernard Grech kien akkumpanjat minn diversi kandidati li se jkontestaw fuq 13 distretti f'isem il-Partit Nazzjonalista kif ukoll kunsilliera tar-Rabat Għawdex.